Għaddej ġmielu x-xogħol fuq iċ-ċentru tas-saħħa tal-kura primarja f'Ħall-Kirkop, weda elettorali tal-Partit Laburista li se titwettaq fi żmien sena mill-elezzjoni ġenerali hekk kif ix-xogħol fuq iċ-ċentru mistenni jkun lest sa 6 xhur oħra. Dan iċ-ċentru se jolqot lir-residenti ta' Ħall-Kirkop, ta' Żurriq, tal-Imqabba, tal-Qrendi, ta' Ħall-Safi u ta' Ħalluqa. B'kollox madwar 28,000 persuna li sa issa domet jirrikorru fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana. Iċ-ċentru se joffri servizzi li nataw f'ċentri oħra madwar Malta u Għawdex, għalkemm mistenni jiffoka wkoll fuq il-prevenzjoni billi fost oħrajn jinkorpora fih Lifestyle Clinic. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar spjegat il-ħidma li saret fl-aħħar xhur wara li tlesta l-proċess tat-tendering u ġie mobilizzat il-kuntrattur. Beda jsir xogħol ta' ftuħ ta' aperturi, ftuħ ta' ħitan, stripping tal-ħitan ukoll, fil-waqt li beda wkoll anki l-kostruzzjoni tat-tielet solar fejn ħassir ħajnbena nofsu u ħajkun il-post fejn dedikat għal ħaddiema fil-ħin tagħhom ta' relaxation. Iċ-ċentru mistenni jilqa' l-ewwel pazjenti fil-bidu tas-sajf li ġej. U s-Sinjura Ċantar spjegat ix-xogħol li se jsir fis-6 xhur li ġejjin. Bażikament se nkunu għadin inkomplu ngħaddu d-dawl, ngħaddu l-ilma, ngħaddu drainage, isir il-finishes, jidħlu l-equipment li diġà ġifieri ġie adjudicated bħala tender, l-amara u mbagħad eventwalment jinfetaħ iċ-ċentru. Fi żjara fuq il-post fit-triq Deni Cremona, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn tenna l-impenn tal-Gvern għal iżjed investiment fil-kura primarja. Ġorħa ġdid nkunu qegħdin nagħmlu ċentru kbir reġjonali fil-fatt bħalissa hemm it-tenders miftuħin u jgħalqu dan ix-xahar biex is-sena d-dieħla kmieni sena d-dieħla jibda x-xogħol ġewwa Raħa ġdid. Però qegħdin ukoll nagħtu attenzjoni lil Bereġ, fosthom billi niftu Bereġ ġodda, inkluż xogħol ħajbda ġimgħa d-dieħla fuq Berġa ġdida ġewwa Xokija Għawdex.